Il-Pulizija qed tinvestiga rapporti ta' frodi fil-konfront ta' Fabrizio Xire, in-negozjant sqalli li qed jallega li s-sibt li għadda ġie aggredit flimkien ma' ibnu minn 6 pulizija f'Ħażebuġ. Sorsi qrib One News qalu li l-isqalli allegatament ifroda eluf ta' euro wara li prova jħallas b'ċekkijiet li ma jissarfux. Żidu jgħidu li dakinhar tal-inċident l-isqalli għala kommozzjoni sħiħa fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Dan wara li tarraf li kellu jħallas 100 euro għas-servizz li talab, li rriżulta wkoll li kellu wkoll kont pendenti mal-Isptar Mater Dei. Kien hawn li allegatament ir-raġel qabad jgħajjat u pretenda li jieħu s-servizz b'xejn. L-istess sorsi allegaw li l-isqalli ħadam għat-tobba u l-ħaddiema tal-isptar u kien b'intervent f'waqtu tal-pulizija stazzjonati fl-emerġenza li kkalmaw is-sitwazzjoni, tant li mistennija li jittieħdu passi kontrih. Ma' One News, l-Ispettur Sandro Camilleri saħaq li l-allegazzjonijiet li għamel Xire huma infondati. Għalli l-filmat ma ntwerix kollu u li kien l-isqalli li aġixxa b'mod aggressiv mal-pulizija meta qabad uffiċjal minn għonqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.